Bejn il-ħadd u tnejn, il-Partit Nazzjonalista ta' bidu għal kampanja elettorali li se twassal għall elezzjoni tal-25 ta' Mejju, fejn se jiġu eletti l-membri parlamentari Ewropej, kif ukoll il-kunsilliera fil-lokalitajiet kollha ta' Malta u Għawdex. Gvern li ma jimpurtax huwa l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-ewwel billboards li ġew imtella fit-toroq Maltin, b'eżempji ta' kif il-korruzzjoni qed tiswa lill-familji Maltin 725 miljun euro fis-sena. Flus li kieku setgħu jibqgħu fil-but tal-poplu, jew li bihom il-pajjiż seta' għamel ħafna iżjed proġetti fuq isma bħas-saħħa, l-edukazzjoni u l-infrastruttura. Messaġġ ewlieni ieħor u dwar il-pensjonijiet, fejn il-gvern ma jimpurtax il-pensjoni mhux isservi biżżejjed lill-anzjani li jridu jgħixu ħajja diċenti u fost l-oħrajn ilaħqu mal-prezz tal-mediċina. U l-għoli tal-ħajja dejjem tiela tant li l-paga mhux biżżejjed biex il-familji Maltin ilaħqu. Dan hu messaġġ ieħor li l-Partit Nazzjonalista qed iwassal f'billboard ieħor. Il-billboards li tella l-Partit Nazzjonalista jirriflettu dak li ilu jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, meta wieħed li l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista se titkellem dwar in-nies u dak li qed jgħaddu minnu. Min-naħa l-oħra, il-Partit Soċjalista ħareġ mal-ewwel jattakka dawn il-billboards li jidher ċar li qed joqorsuh fil-laħam il-ħaj. Min-naħa l-oħra, il-billboards tal-Partit Soċjalista ma jgħidu xejn, lanqas il-Konferenza Ġenerali li se jtella nhar il-Ħadd m'għandha tema, u minflok il-Partit Soċjalista għażel li jiddiskuti lil Joseph Muscat. Intant it-tnejn kienet l-aħħar ġurnata fejn il-kandidati setgħu jitfgħu in-nomini tagħhom għall-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Fl-istess jum beda l-ewwel stadju ta' tqassim tad-dokumenti tal-vot. Il-Pulizija, akkumpanjati mir-rappreżentanti ta' kull partit politiku, iduru bib-bib iqasmu d-dokumenti tal-vot lil persuni intitolati sabiex jivvotaw. Dan il-proċess jibqa' għaddej sas-6 ta' Mejju. Dawk eliġibbli li jivvotaw se jkunu qed jirċievu dokument tal-vot għal kull elezzjoni. Għaldaqstant, jekk persuna hija eliġibbli tivvota fl-elezzjoni għall Parlament Ewropew kif ukoll għall elezzjoni tal-Kunsilli Lokali se tkun qed tirċievi żewġ dokumenti tal-vot.